qabelhom ħallilhom. Inselmulkom sinjuri għal xúter intkom l-irqa u anke dawk li huma daqsxejn imbaċċnin jekk għandkom xi tajba ibatu inna hawnhekk. Sewwet tgħid, għax hawn l-imbaxxnin. U f'soċjetà fejn tista' tgħid għandna problema ta' obeżità. Tajjeb, irridu noqogħdu attenti minn dawk l-ostrina sweeteners. Eżatt, daw l-sweeteners għaliex jintużaw daw jinnaf mal-kafe u mat-te fruktu u zokkor hawn min qed jieħu daw l-sweeteners, però huma tajbin għalina? Le, għaliex daw l-sweeteners mill-lider babsulek daqsxejn moħħok sewwa. Issa tieġa qed sew sewwa. Ħafna mbagħad Imma son, jien tajt it-sokkor kompletament. Però għan-nies illi ma jistgħux jaqtaw dan is-sokkor, kunu għafu li din is-sustanza li hija sucrose xi ħaġa jekk jisimha tajjeb li hija waħda mill-iktar komuni. Skont l-AHA, l-American Heart Association jew xi ħaġa hekk, daw qalu li isma' in-nisa jistgħu jieħdu sa 9 kuċċarini u l-irġiel jistgħu jieħdu sa 6 kuċċarini kuljum. Issa inti ovvjament mhux ħadħodhom hekk. Imma dawn jinsabu f'affarijiet li aħna nieħdu bħal fejn naf diet drink, soda drink, fiċ-chewing gum qed tifhem u sar studju wkoll fuq 75 persuna illi wara li studjawhom wara li jieħdu din is-sustanza flok joqsilhom il-ġuħ jiżdiedilhom ħafna u ħafna iktar. Ġifieri irid noqogħdu daqsxejn attenti. Ekku, kasaqtaw kompletament it-sokkor għalija jien. Imma, sinjuri, intom tafu x'inhuma l-school grannies? Ma nafx. Ma tafx? Ħansir naf. Bonġu. Bonġu lilkom ukoll. X'ismek? Patricia. Kemm ilkom tagħmlu għad il-biċċa xogħol? Tieni sena tagħna kalajru. Aħna qegħdin 4 grannies, kollha l-istess seta fuq 60 sena, nħossuna li aħna żgħażagħ ukoll magħhom. Qed ninnota li t-tfal jafukom sew ukoll, ġifieri kollha. L-imma li naraw is-safety tat-tfal li jidħlu għall-ġurnata skolastika tagħhom li safety, paspeċi, jitlu ferħanin, why not too? Kif bdejtu propjament? Saret is-sejħa mill-Kunsill għax di qiegħda mal-Assoċjazzjoni tal-Anzjanità Attiva, saru applications, sejħa l-applications, applikajna inna t-tieni sena, tant issa tħanna fija li nimissjaw meta ma jkunx imissnaħla. Ġifieri holidays tobodhom biss. Isma' jiena fisem il-Kalkara, t-tfal tal-Kalkara, nirringrazzjakom tax-xogħol li qed tagħmlu, tajjeb, u awguri. Tajjeb. Aħna nixtiequ li skejjel anzi nagħmluhom il-kuraġġ li l-iskejjel oħra dik kellhom bżonn jaddottaw. Prosid kbira lil dawn l-anzjani li ħadu din l-inizjattiva u nħajru lokalitajiet oħra sabiex jagħmlu użu bil-ħbib tal-anzjani għaliex biċċa ta' xogħol vera tajba u interessanti. U jien għalija mill-anzjani morru fuq it-tfal illi erġajna daħħalnihom tlabna l-pariri tagħhom biex bħalma tafu qed nippruvaw insolvu issues kbar ta' dan il-pajjiż mill-lenti tagħhom. Aħna Malta. X'nistgħu nagħmlu biex jekk tiġi xi gwerra nkunu nifilħu għaliha, x'nistgħu nagħmlu? We could use a sign truck. Like we use like an agreement on a paper. Like we agree to common peace. Ma' min imma? Like with different countries if they try an attack. All right. We can like do agreement. We connect our countries and we be good to each other. We don't fight, imma we agree not to fight. Aħna Malta, għandna mmorru nagħmlu gwerra jew le? Jogħġbukom il-gwerer? Le. Le. Le jew iwa? Le. Intom qatt ma tiġġieldu ma' ħadd? Le. Mela, x'taħsbu li għandna nagħmlu? Għandna nagħmlu gwerra jew nkella le? Le. X'jiġri fil-gwerer? Jinkisru dar? Aħna ma jistax jiġrilna hekk jew le? Le, għaliex? Għaxħna forsi meta nkunu barra tinkiser id-dar u ma jiġrilna xejn. Ikun hemm signs no gwerra allowed. Itmur tajt lil Ġesu biex iwaffqu l-gwerra. Għalik biex ma jkollniex gwerer nagħmlu sign no gwerra allowed. U għajt lil Ġesu. U ngħidu l-Ġesu għax isu Ġesu jikmanda jekk ikun xi gwerra. Thank you. U dak kien kollox minn naħa ta' xúter narawkom għada. Saħħa!